Inter Club Pupi Zanetti Malta u Mana Anna il-President ta' dan il-klub Lodwa Tajba Sur Paul Fenech. Bonġun, sellem lilek u telespettaturi tal-programm tiegħek. Lodwa Tajba mill-ġdid, grazzi tal-lina qatt magħna. Llum żmien stramp ħafna l-klabs, aħna hawnhekk qed nistiednu numru ta' klabs biex in-nies narfuhom x'jistgħu jagħmlu la darba dil-biċċa xogħol tgħaddi jekk il-bambin irid. Biċċ il-ġid. Biċċ il-ġid. Bħalissa bħal ma jaf kulħadd huwa żmien daqsxejn nikra inna kważi 9 xhur 10 xhur u nisperaw illi m'għandhomux ma noħorġu minnha. Però aħna bħala klabb ma waqafniex, bqajna dejjem bil-ħidma tagħna għal-ġiet ovvjament tal-membri u diġa għandna programmat illi kif tgħaddi dilbu r-raxka ħanġibu eks bandiera interista. Ovvjament naraw illi żminijiet ikunu adatti. X'marġu nġibu player u jkun hawn dawn ħafna restrizzjonijiet. Però nisperaw li kif issa tħabbar il-vaċċin u daqt jasal Malta wkoll l-affarijiet jibdew jitkellmaw. Diġà bdejna naraw x'in jsir tornaw fl-stadiums alright l-Ingilterra qed jidħlu 2000 persuna. L-Italja kienu bdewa però mbagħad reġgħu waqfu l-Italja. Huwa pajjiż daqsxejn. Tista' tkun ħamsem jekk it-tim tiegħek jiskurja l-ħaġa ħaġa li ħadd tagħmel. Eżatt, mingħajr ma tridu. Bla ma trid, qed tiġri anke fil-klabs hawn. Hija ħaġa naturali. Mela daqsxejn il-klabb, l-istorja tal-klabb. Mela il-klabb issa ġie waqaf fit-22 ta' Mejju 2014, ġifieri f'Mejju li ġej kellha jrid nagħlqu seba' snin. Beda l-ewwel ħaġa ġenerali sar ġifieri f'Awwissu ta' 2014 u tista' tgħid kważi beda qisu. Jisu bċajta beda da jinkun ġibt il-Zanetti għaw Malta biex jagħmel training camp mażżażaħ Maltin. U għat li kontu għad nitkellem jgħu għetlu għetluk namel klab għetlu għalik nsemmiħ. U beda jitħaj Zanetti u bnidem ċajti. Nistaniet li għandi rapport speċjali jgħu. Sikwit nitkellmu fuq il-telefon għaddu messaġġi l-xurxin. Għalli ma tkunx edi għalina xur ċajti u x'ismu. U konna tiġa kważi isna bdejna wara l-kwinti bdejna naħmu xi ħaġa. U minn hemm mbagħad għajna dejjin ġifieri konna bħala klabb in-nies li introduċejnih mal-MTA. Zanetti huwa l-ambaxxatura l-isports mill-Italja. Meta semmi l-Zanetti ovvjament qed issemmi un sinjor del calcio kif jgħidu Taljani, gentleman. U rispettat anke mill-avversarji. U bandiera interista. U għal-viċċi President tal-Inter ukoll, barra minn hekk tagħmel semmi wkoll li għandu u l-mara tiegħu Paula waqfu l-Fundazzjon Pupi ġol l-Arġentina din hija fundazzjon illi tgħin ħafna familji fil-bżonn f'qar Arġentini. U kull sena anka jsiru ħafna attivitajiet bris din l-organizzazzjoni. Jiġu mejjuna ħafna tfal u l-familji tagħhom daw ikunu Buenos Aires hemm ħafna faqar u speċjalment fl-outskirts ta' Buenos Aires u jiġu mejjuna. Barra milli ġeju mejjuna jalmuhom snajja wkoll biex mhux tajtek il-ħuta, tajtek il-qasba biex taqbeż il-ħut, biex taqbad il-ħuta. U tagħmel ħafna ġid. Huwa plejer li huwa rispettat tista' tgħid plejer, personaġġ issa rispettat minn kull Zanetti huwa minn kull angolu. Mad-dinja kollha. Il-klabb konna nitkellmu fuq l-istorja tal-klabb għax naf li kien ġie wkoll biex. Zanetti ġibni xi darbtejn hawn Malta. U x'ismu. Barra l-Zanetti ġibna l-Baresi, ġibna l-Kordoba u l-plejer żgħażu wkoll kien dak l-ewwel attività li għamilna. Demmek qegħdin naħseb ġampula qegħdin hemmhekk. Konna organizzajna xi ħaġa ġampula wkoll. Fil-fatt fuq wara qed naraw il-logo tal-organizzazzjoni. Ta' dik tal-Fondazzjon Pupi. Għax l-ewwel darba li ġibnih ma ġibniex bħala klabb bħala l-ewwel darba li ġibnih. Konna ġibnih biex ngħinu għall-Fondazzjon Pupi l-flus li kien baqa' minn dik l-attività kienu marru għall-Fondazzjon Pupi. Mela. Zanetti. Ġi darbtejn Malta, u kif kont ngħidlek ġibna l-Baresi, ġibna l-Kordoba, ġibna l-Natalino u sa s-sajf li għadda, mhux is-sajf li għadda, sorry. Settembru tas-sena oħra mela hija kien. Settembru Ottubru xi ħaġa ġibna anke l-Kambjasso hawn Malta. U kif għedlek għall-futur hekk alla jrid kif jgħaddi kollox għandna plejer ukoll preparat hemmhekk Kordoba dak kien ġab miegħu kien ġabilna biex jieħdu ritratt in-nies magħhom il-midalli li rebaħ
ta' tripletta l-ok u ma' il-medalja l-rebaħ ta' tripletta. Bħala players, character players li semmejt. Marru tajjeb ma' n-nies. Marru ferm tajjeb, kultant n-nies vera, jeku jipretendu ħafna, pero Zanetti down to earth. Cordoba l-istess, Barezi u kolkwit. Barezi naħseb liktar wieħed huwa karattru kwiet. Liktar wieħed li huwa karattru kwiet. Barezi u kollha solament. Kambjasson għandu l-karattru partikolari tiegħu. Ta' min jgħid ukoll dawn huma nies li ovvjament l-moment ikunu top kienu top players at some point. Ġifieri li dawn nies li kollu jitwaqfu biex jieħdu ritratti magħhom, ġifieri wieħed irid jifhem ukoll in-naħa l-oħra tal-Munita wkoll. Demmek. Cordoba, mhux każ, jiġri xi ħaġa żgħira li vera kienet kont ħadd pjaċir biha. U kienet hekk tifel żgħir niżel jaqfillu l-lazz, jiġri xi ħaġa kienet ferm sabiħ għadna gost biha. Tara l-att umman ukoll tal-plejers. U daw ukoll. Dan huwa kambja s-sora. Xi darba kienu l-istess u xi darba kienu dik l-età wkoll. Eżattu, jiġri jkunu jafu. Il-konkurrenza tan-nies, it-tim tal-Inter u Malta huwa tim segwit ferm, naħseb flimkien mal-Milan u Juventus mill-futbol Taljan, naħseb huwa wieħed mit-tliet l-ikbar klabs li huma segwit. Juventus Inter Milan tal-klabs. U tittejt ukoll il-support Malti għat-timid barranin. Huwa maqsum bejn kważi nofs bejn nies li jsomhom jissapportjaw tibet Ingliżi u nies li jissapportjaw klabs Taljani. Fil-klabb xi jsir, aħna l-iskop ta' din l-intervista Paul huwa li nies li f'din il-pandemija speċi spiċċaw b'daqs iktar ħin fuq idejhom, aħna qed imwaslhom dak tip ta' intervisti biex dak li jkun jaf li forsi għall-passjoni tiegħu hawn x'imkien fejn jista' jmur. Għax isman, li tara loba dar wahdek orrajt, kultant ikun hemm lob li forsi tippreferi tara wahdek. Imma li tkun fi klabb ma' nies, jiena tim differenti, però immur fi klabb, u tuħu gos, vera tuħu gos. Tuħu gos li tara ma' nies oħra, tal-istess li jżomm. Tur il-ġismu tiegħek. U jkun hemm dik il-passjoni po li sek qiegħed hemm kultant. Kważi meta tkun qiegħed jinnaf tkun 45 ruħ tara loba, u speċjalment jekk tkun loba taħraq. Iktar jisek tħalt f'atmosfera ta' ground. Vera, allora tajjeb li nies ikunu jafu li jew klabs bħal tagħkom biex dak li jkun jekk ikun jibda jitħajjar ikun jafu jitmur. Aħna bħala klabb ukoll għandna ngħinu ħafna tfal fil-bżonn, pereżempju ġieli għamilna minn xi tliet snin jew erba' snin fuq xulxin. Parti qatt kien isir il-Palazz Verdala f'Awwissu mal-President l-ex-President Emeritus. Merilus l-Europreka, il-Palasta Verdala konna nġibu tfal tal-istituti kollha u koll xi djar tan-nisa fil-bżonnu hekk u konna nagħmlu lhom parti kbir hemmhekk, jiġifieri kien sabiħ bil-horse rides, jiġifieri kien tkun vera sabiħ, tfal kienu jieħdu ferm gost, nisperaw li la jgħaddi kollox nerġgħu nibda nagħmluha. Isiru klita għal-membri barra minn hekk organizzajna anke xi tnejn jew ġiet tliet ikliet. L-Italja għal-Maltin li jkunu pereżempju għad-derbi jew għall-logħba tal-Juventus ikun hemm numru sabiħ ta' Maltin u norganizzaw iklit bris il-Fondazzjon Pupi fejn għalihom ukoll attenda Zanetti. Darba minnhom kellna fuq xi 250 ruħ. Għax barra minn hekk anke dat-Taljani ħbib tagħna. Taljani u anke klabs barra mill-Italja x'aħna għandna ġemellaġġ mal-ikbar klabb li jgħu barra mill-Italja li huwa tal-Albanija. U maħbib ferm tagħna iva għandhom klabb kbir. L-Albanija. Klabb kbir iva, il-President tagħhom u avukat u ħabib ferm tagħna. U niltaqgħu hemmhekk u ġifieri u kienu ġew xi metru ruħ għal dik. Xi 50 ruħ għal dik l-attività. Tixtieq naqsej il-klabb fejqiet. Il-klabb bħalissa jinsab li msida, però daqt nimmuvjaw minn hemm għax għalqilna l-kuntratt u ħajkonna noħorġu. Però iktar il-qudiem ħanħabru l-post minn fejn ħanibdew naraw il-lof li mkien, però din ħanħabru aktar tard. Però tiġanna l-post lest illi min jannar nibdew naraw il-lof minn dan il-post. Paġna tal-Facebook. Ivanna l-Facebook page ovvjament li jistgħu jaraw l-attivitajiet li jkunu qed isiru u xi jkun qed jorganizza l-klabb. Tajjeb, nimmaġina li tajna dawra sew tal-klabb tagħkom, klabb
li għandu storja marbuta ma' player, ma' personaċ importanti ħafna. Nerġa' ngħid, Zanetti ma nerġa'x ngħid, għax Zanetti huwa player li illum dirigent li jiġbed ir-rispett minn kullat, jiġifieri naħseb il-liftita u players li jistgħu jgħidu. Huwa ta' ċerta statura internazzjonali, mhux. So li għandek il-klabb marbut ma jsem tada. Naħseb jgħin hekk anke meta tġibix iġi players. Iwa, kun taħt jaħna l-usma hekk huwa kien lu jgħidha ħalfin, ħankellmu. Wettilek it-triq. Tajjeb. Paul, grazzi ħafna tal-lijena qatmana dal-għodu nittama li ikonna ċans nerġa' niltaqgħu f'sitwazzjoni differenti fejn persuna jgħidu nies li kollox ikun miftuħ u nisperaw li nkunu nistgħu ngawdu l-logħba li nħobbu b'mod iktar liberu. Nirringrazzja lilek u nawguraw ukoll il-festi li ġejjin, kulħadd jista' jiċċelebra joqgħod attent ovvjament ħalli ma nbatux imbagħad il-konsegwenzi wara u nawguralhom il-kumplament. Tal-festi tajba, u li l-ek u kol. Tanti ħor li l-ek u kol, mela Paul Fenek emmek minn president tal-Inter Club Pupi Zanetti Malta.